Għadni kif qed naqra però illi l-Prim Imħallef talab l-Standards Authority, anzi il-Commission tal-Standards, jinvestiga l-ittra ta' Wenzu Mintov u nafu x'ħareġ matul il-ġurnata illum fittra ta' 5 paġni minn imħallef sedenti. Allura l-mistoqsija tiegħi hija waħda biss, tista' inti tibqa' isservi bħala Ministru tal-Finanzi taħt dan il-Prim Ministru. Naħseb din il-materja issa sabiex tiġi trattata fil-body li jitratta dawn l-affarijiet fih dan il-qrati tagħna u żgur u mhux l-inqas mhuwiex kompitu tiegħi li nidħol fil-mertu ta' kif se tiġi trattata, jew għandix nikkummenta jekk għandix tiġi trattata, jew kif tiġi trattata. Naħseb il-qrati tagħna għandhom il-mekkaniżmi tagħhom ta' kif dawn l-affarijiet jiddiljaw magħhom ta' kif jiġu trattati, sta l-qorti għal daqstant illi tiżbriga l-affarijiet tagħha jien nifisha.